Rapport ta' Cambridge English ta' indikazzjoni ċara ta' situazzjoni ta' tal-tagħlim tal-Ingliż fost l-istudenti Maltin. Għalkemm hemm moqsma pożittivi f'każi oħra jidher b'mod ċar li rridu ntejbu l-kwalità tat-tagħlim. Jien mifsud, Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Edukazzjoni, qal li r-rapport ser ikun mistħarreġ breqqa. Hemm oqsma fejn għandna biex inkunu kburin u nqawwu qalbna bil-livell tal-Ingliż illi tfal tagħna fil-livelli differenti tagħna għandhom. Hemm moqsma li wkoll jindikaw li hemm bżonn ta' titjib. Kien iċċarat li dan it-titjib ser isir dejjem fil-kuntest li l-Ingliż jiġi mgħallem bħala wieħed miż-żewġ lingwi uffiċjali ta' Malta u mhux bħala lingwa barranija. Mill-istħarriġ jirriżulta li studenti tal-iskola primarja huma kompetenti iżjed f'dak li huwa Ingliż mitkellem iktar milli fil-qari bl-Ingliż, riżultati li jgħoddu wkoll fis-studenti ta' snin tas-sekondarja. In-nuqqas ta' kompetenza fuq studenti Maltin f'dak li huwa qari u anki kitba bil-lingwa Ingliża mistennija jiġu ndirizzati fi żmien li ġej permezz ta' titjib adekwat fil-mod ta' kif dawn ser jiġu malma. Issa qegħdin fi-stadju fejn inkomplu nibnu fuq dak il-instab għal daqstant tad-dej taħriġ. Taħriġ estensiv ma' numru ta' għalliema biex naraw li nkomplu niksbu kemm nifilħu minn dan il-proġett li għandna ma' Cambridge English. Kif ukoll qed naraw li dak illi ġi marraf lilna issa jinfluwenzana iktar bil-mod kif qed naraw illi l-lingwi jkomplu jevolvu fis-snin li ġejjin. Intant mifsud saħaq li dan ma jfisser bl-ebda mod li t-tagħlim tal-Ingliż fl-iskejjel ser jinbidel kompletament. Bl-ebda mod u fl-ebda ħin għad ħadd ma kellu l-ebda intenzjoni li b'xi mod l-Ingliż jiġi meqjus bħala lingwa barranija. Anzi, l-isforzi kollha kienu minn dejjem intenzjonati biex naraw kif dan il-wirt nazzjonali li għandna, li aħna pajjiż bilingwi, sew il-Malti kif ukoll l-Ingliż huma meqjusa bħala lingwi uffiċjali tagħna, naraw kif inkomplu nsaħħuhom.